Waqt intervista fuq il-podcast tal-Partit Laburista isma' Din ippreżentat minn Dean Healey, id-direttur tal-kura tal-kanċer Dr. Danica Marmara enfasizzat fuq il-progress notevoli li qed jikseb pajjiżna f'divers mjoqsma tal-onkoloġija. Dan hekk kif ir-rata ta' sopravivenza wara t-terapija qed jiżdiedu b'mod konsistenti u minkejja żieda regolari fil-każi ġodda, Malta qed tikseb riżultati ferm sinifikanti li qed jiġu rikonoxxuti anke barra minn xtutna. Aspett pożittiv huwa illi għalla folja aktar qiegħed ikonna iktar każijiet il-survival rate, ġifieri inti tgħix wara li jkollok it-trattament qed jiżdied ukoll. Jiġifieri fejn qabel kien baxx f'Malta, issa pereżempju inħarsu lejn il-kanċer tas-sider għandna over 87% survival rate u huwa iktar ogħla minn dik ta' pajjiżi oħrajn madwar l-Ewropa, ġifieri qed naċċellaw fejn għandu x'jaqsam survival rate tal-kanċer tas-sider. Dr. Marmara żidet tgħid li dan it-titjib mhux limitat fil-każ ta' kanċer tas-sider biss, iżda jestendi wkoll għal tipi oħrajn bħal kanċer tal-musrana, tal-prostata u tal-pulmun. Dan jindika progress ġenerali fis-sistema ta' dijanjosi, trattament u kura kontinwa offruti lil pazjenti f'Malta. Ġifieri tajjeb li ngħidu li l-WHO ġiet tagħmilna audit biex jaraw il-proċessi tagħna u faħru il-mudell ta' navigazzjoni. L-Unjoni Ewropea da hemm different member states u hemm rappreżentanti minn kull pajjiż li ġie Malta l-ġimgħa l-oħra biex jitgħallmu fuq programmi ta' sopravivenza huma għadhom qed jitkellmu fuq il-kelma survivor. Għaldaqstant ingħad li ta' min jirrikonoxxi t-tisħiħ ta' Malta bħala pajjiż li mhux biss qed itejjeb ir-riżultati mediċi tiegħu iżda wkoll qed isir referenza Ewropea fil-mod kif tiġi organizzata u provduta l-kura onkoloġika ċċentrata fuq il-pazjent.